Fid-dinja tal-balet klassiku hemm ismijiet li ma jintilfux maż-żmien. Wieħed minnhom huwa Enrico Cecchetti u l-metodu li ġib ismu għadu sal-lum wieħed mill-aktar sistemi ta' taħriġ rispettati u mfittxija fid-dinja. F'Malta inġab 60 sena ilu minn Tanja Bajona illi ġiet introdotta miegħu meta marret tistudja sfin f'Londra. Kienet mhux biss metodu fil-ħajja tiegħu ta' kif kien isegwi il-klassi tiegħu kreattiva, kienet filosofija wkoll. Kienet kif bniedem għandu jgħix il-ħajja tiegħu bil-bilanċ, ċertu struttura li huma marbutin ma' il-prinċipji xjentifiki. Biex tfakkar is-60 sena tal-metodu Cecchetti, Joanne Casabene, illi hija wkoll għallima ta' sfin, qed ittella wirja ta' ritratti storiċi miġjuba minn Civitanova Marche. Cecchetti, illi għex bejn is-seklu 19 u s-seklu 20, beda l-karriera tiegħu bħala żeffien. Meta kiber għallem fl-aqwa kumpaniji tad-dinja u kellu influenza kbira fuq is-sfin klassiku li nafu llum. Dawn kienu ritratti li kienu instabu mill-pronipotijiet ta' Enrico Cecchetti fil-1990 u jingħataw donazzjoni lill-librerija l-biblioteka li hemm Civitanova fejn u twilet fil-fatt. Fit-Teatru Manuel, ir-ritratti għandhom eżebiti 3 xhur. Magħhom Joanne iżidet kitbiet sabiex toffri aktar informazzjoni u edukazzjoni dwar ħajja Cecchetti. Sar ukoll spettaklu ta' sfin fejn ħadu sem 11 skola ta' sfin klassiku illi l-koll jgħallmu dan il-metodu. U matul is-sena ippjanati aktar attivitajiet. ċaqlaqna xi ħaġa għax milli qed jidher ħajarġa' jibda l-eżibizzjoni ħadd ittieħed anke tarġa' f'pajjiżi oħra, mhux fl-Ewropa biss, anke fl-Amerika u anke l-Kanada u anke l-Awstralja, ġifieri kellha tkun Malta biex tarġa' tiftaħ din l-eżibizzjoni. Illum Malta għandha t-tielet ġenerazzjoni ta' studenti li qegħdin jistudjaw il-metodu Cecchetti.